From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba. Xi grazzjanna dal-għodu li għandna lil Ġesu li jixtieq jiltaqa' magħna u aħna qegħdin hawn biex niltaqgħu miegħu. Kemm grazzja kbira dan Ġesu li jista' jkun dak li qalilna hu stess ejjew għandi intkom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Kemm grazzja kbira li għandna Alla jħobbna daqshekk li les li serħilna qalbna. Insellem il-daw kollha li bħalissa anki b'mod speċjali jinsabu fid-djar tagħhom, fl-isptarijiet, fid-dar tal-anzjani, speċjalment intkom billi intkom muġuha dal-għodu nofru bil-qalb dan is-sagrifiċċju għalikom u intkom offru anki l-uġieħ tagħkom għall-konversjoni tal-mitembin. Tolbu wkoll għalikom li tinsabu morda inkwitati ejjew verament inħallu lil Ġesu jkunu il-vera mistrieħ tagħna. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu ngħidu grazzi bil-qalb lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna, tal-għajnuna li jtina, ta' kemm jakkumpanjana fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna biex ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh biex jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina. iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dan iż-żmien ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, arani minnu fih, se noħodlok l-għaxqa ta' għajnejk. Issa int toqgħodx tnewwaħ jew tibki u xxerriġ dmuħ. Rażżan it-tnejjed tiegħek u tagħmilx vistu għall-mejtin. Orbot it-turbant fuq rasek u xitt il-qorq f'riġlejk. Tattix il-ħitek u tikolx ħobs il-vistu. Filgħodu mort inkellem lill-poplu u fil-għaxija mititli marti. Imbagħad l-għada filgħodu għamilt kif qalli l-Mulej u n-nies qaluli: la darba qiegħed iġġib ruħek hekk
għax ma tgħidilniex xi jfissru dawn il-ħwejjeġ. U jien weġibthom, il-mulej kellimni u qal li għid lil dar Iżrael, dan jgħid Sidi il-mulej, araw, se nipprofana s-santwarju tiegħi, il-glorja tal-qawwa tagħkom, l-għaxqa ta' għajnejkom u l-għożża ta' qalbkom, u wliedkom subien u bniet li intom ħallejtu imutu bix-xabla u intom tagħmlu kif għamilt jien, la tagħtu il-ħidkom u lanqas tiklu ħobs il-vistu. Ikolkom it-turbanti fuq raskom u l-qriq f'riġlejkom. Ma toqgħodux tnewħu, imma tinfnew fi ħżunietkom u tokorbu bejnietkom. U Eżekjel ikun għalikom sinjal għax kull ma għamelu għad tagħmluh intom ukoll. Meta jiġri dan, imbagħad tarfu li jien il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Insejt li Alla nislek, flimkien, insejt l-Alla li nislek. Int insejt il-blata li wilditek, insejt l-Alla li nislek. Il-mulejra dan u fil-korla tiegħu stmerlu liedu subien u bniet, flimkien, insejt l-Alla li nislek. U qal, naħbi wiċċi minnhom u nara xi jsir minnhom, għax nisel ħażin huma u liet li kelma ma jżommuhiex, flimkien, insejt l-Alla li nislek. Kebsu li lejra b'dak li mhux Alla, rexuni ballatom fira, u jien nkebsilhom lejra b'dak li poplu mhux irrexhom b'nies bla moħħ, flimkien, insejt l-Alla li nislek. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, resaq wieħed fuq Ġesu qallu, Mallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu qallu, għax tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu t-tajjeb. Jekk inti trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. U staqsih dak liema. U Ġesu wieġbu, la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixeċ fil-fals, weġġaħ lil missierek u l-ommok u ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ, jien dan kollu ħaristu, x'jonqosni iżjed? Wieġbu Ġesu, jekk trid tkun perfett mur, bih il-ġid li għandek u għatih lil-foqra, ikollok teżor fis-sema, imbagħad ejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ejja, ma nafx hekk qaċċaddinna minn moħħna li nsaqsu lil Ġesu x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. L-ewwel qed nixtieq jien il-ħajja ta' dejjem hija xi ħaġa li verament f'ħajti qed ngħix għaliha din l-esperjenza ma' Alla għal dejjem. Naturalment dan ninduna bih jekk jien bħalissa din il-ħajja ta' dejjem qed nipprova ngħixha minn issa. Dan Ġesu qed nipprova nħallih ikun fil-qalb tiegħi, nħallih ikun hu li gwidani. Għax daqskemm jien qed ngħix din il-ħajja ma' Ġesu issa, nista' wkoll ngħaddi biex ingawdi il-ħajja ta' dejjem miegħu u ma' Alla l-Missier u mal-Ispirtu Santu. Kemm hija grazzja kbira li jiena ikolli din ix-xewqa, bħal ħafna xewqat oħra fil-ħajja. Tindunaw kemm naħdmu għalihom ix-xewqat tagħna u aktar din għandna x'naħdmu għaliha. Naħdmu għaliha mhux bidbatija, daqskemm b'deċiżjoni, daqskemm brida sħiħa, daqskemm inħallu l-Ġesu verament jgħin anke fid-djufijiet tagħna biex naslu għaliha li ngawdu lil Alla għal dejjem.
X'nista' nagħmel tajjeb biex nakkwista l-ħajja ta' dejjem. Kemm grazzja kbira li jiena nħalli l-Ġesu jgħinni biex ngħix dan it-tajjeb. U kif indurajna llum, għalkemm l-ewwel Ġesu qallu qallu ħares il-kmandamenti. Naturalment il-kmandamenti kif qal Ġesu jiena ma ġejx biex inneħħi l-liġi, anzi biex nipperfezzjonah biex nagħmel aħjar. Però l-kmandamenti dejjem kienu l-gwida tal-bniedem biex għall-inqas jgħix ta' bniedem, biex għall-inqas jista' verament jagħmel it-tajjeb. U għalhekk meta tagħna l-kmandamenti kif qallu Ġesu stess, la tisraqx, la tiżnix, la tixix fil-fazz, weġġaħ il-missieri kullhom, però meta ġie Ġesu. Is-sabiħ tiegħu kien bħal m'għamel ma' dan iż-żagħżugħ għalluma biex tkun perfett, biex tagħmel passi l qudiem hemm bżonn tħalli kollox. U hemmhekk kienet is-sabiħ tal-imħabba ta' Ġesu li offrilu xi ħaġa iktar, li offrilu kif jista' jgħix aħjar dak li hu stess xtaq. U naturalment għaliex il-kmandamenti għalkemm huma gwida ħafna għall-bniedem, tant hekk qegħdin anki fin-natura tal-bniedem daw. Però fl-istess ħin Ġesu ġie biex jagħtina xi ħaġa iktar kif qalu stess. Tant hekk li waqt li l-kmandamenti jgħidulna biex inħobbu pereżempju lil missierna u l-omna, Ġesu mhux il-missier u l-omma qalli biex inħobb, qalli biex inħobb lil għadu tiegħi. X'differenza? X'pass il quddiem? Ġesu mhux biss ma qallix biex verament ma ngħidx il-gideb u nixed fil-falz, imma talli il-kelma tiegħi tkun iva u le. M'għandux ikun hemm iktar minn hekk. Ila li is-sinċerità tiegħi jgħid tirbaħ dak kollu li verament hemm bżonn bl-argumenti tiegħi, imma l-verità li nkun fil-verità u fis-sinċerità. Mhux biss ma qallix biex ma niżnix, imma biex ngħix il-kastità, biex ngħix verament fis-safa, biex ngħix verament falla fil-ħajja tiegħi, ma nħalli xejn itebbali l-qalb tiegħi. U kif qal il dan iż-żagħżugħ mhux biss ma nisraqx, imma nsinati dak li hu tiegħi. U dan iż-żagħżugħ offrilu din il-possibilità li jkun perfett. Mhux biss ma jħux ta' ħadd ieħor, imma talli jagħti dak li hu tiegħu lil ħadd ieħor. U hawnhekk miskien iż-żagħżugħ sab ruħu f'diffikultà. Propju minħabba r-rabta li kellu mal-ġid tad-dinja, ma dak li kellu. U din tista' tkun id-diffikultà tagħna. L-ewwel netta x'aħna l-kol tfal tajbin. Aħna trabbina bħala nsara ħafna minna li qegħdin anki nipparteċipaw f'din il-qudiesa. Nafu xi ġifieri Alla, nafu xi ġifieri Ġesu. Però forsi mhux dejjem minna dak il-passi li jgħinuna biex nikbru f'din l-imħabba ta' Alla. Mhux dejjem minna xi ħaġa iktar fil-ħajja tagħna, kemm għandha raġun Santa Teresa tagħvil tgħidilna l-imħabba ta' Alla tiskopriha kamra wara kamra. U tidħol f'kamra u ssib oħra, kamra oħra u tinduna li qed tikber f'din l-esperjenza tagħha. Kif qalilna San Pawl ukoll. Ejjew nikbru f'din l-imħabba ta' Alla, fit-tul, fil-wisa, fil-fond ta' din l-esperjenza tiegħu. Però dan jitlob minna wkoll li aħna ma nibqgħux nafdaw fuq nfusna, fuq dak li għandna. Imma nkunu kapaċi u dini għal qabża li nafdi iktar falla fil-ħajja tiegħi, li npoġġi l-fiduċja tiegħi kollha fih, fiċ-ċirkustanzi kollha li nsib ruħi fihom. U għalhekk ma rridx inserraħ qalbi u moħħi fuq dak li għandi. Imma rrid inserraħ moħħi u qalbi fuq Alla li jimlieni bil-ġid tiegħu vera. U għalhekk meta Ġesu qalilna fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-qbija jingħatalkom bżieda. Fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla, imbagħad l-oħrajn. U dan hu s-sabiħ ta' din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna li djana lejn il-ħajja ta' dejjem li qarrabna lejn din l-esperjenza. U għalhekk sabiħ li llum qed nisimgħu dan il-Vanġelu biex nistgħu verament naraw x'tista' tkun xi ħaġa iktar li nista' nagħmel fil-ħajja tiegħi. X'inhu dak li jista' jgħinni biex mhux biss inkun bniedem tajjeb, mhux biss inkun nisrani tajjeb, imma li nkun qaddis. Nixtieq jien li nkun qaddis, qaddis tfisser li qed ngħix il-ħajja tiegħi iktar falla. Imma din hija xewqa li rid ikolli jien u naħdem għaliha għax hija esperjenza verament sabiħa. Ejjew għalhekk nitolbu l-grazzja biex Ġesu jgħinna ħalli narfu xi jeħtieġ li nagħmlu biex inkunu bħalu. Għax din is-sabiħ tad-dusija ta' Alla li qal jiena qaddis u nixtieq li intkom tkunu bħali. Ġesu propju qed joffrilna din il-possibilità li nkunu qaddisin
bħal mu qaddis Alla. Ninsabu fil-preżenza tal-Alla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, jew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett tal-paċi fid-dinja, għatimu lej il-grazzja lill-mexxejja tal-ġnus ħalli jfittxu b'sinċerità soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom, għatihom l-għajnuna kollha meħtieġa biex jaqdu dmirijiethom bimħabba u jkunu ta' servizz għall-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fir-rispett u l-imħabba ta' bejnietna u għatina l-grazzja li ngħixu fl-għoża u laqda ma' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Ħarishom mulej u għatihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżjies mejtin tagħna. Għatihom ma' mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem, Amen. induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatiħu ħsiebna u tħarisna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju t-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna noffrulek mill-ġid li tajtna, int tagħtina lilek innifsek bi Kristus Idna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jsidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna l-ħajja ta' dejjem permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smawwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għanna fostna fuq l-artal huwa Ġesu li bentalla, li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jom poġġu l-fiduċa tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb. Bissirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, steħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal Mulej dejjem. Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, U aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej bis-sagrament li tajtna int ta' minna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu l-tiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima uri li inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn
tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Bissierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima ura li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna mill-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marret-tejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missir, l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem. Marija Santisma uri li inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li jinti f'isma u titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir, l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma uri li inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, mberkin di fost nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir, l-Ibel u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina li inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffridna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusep tilfu lil bilhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrina d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li kienajtu li xaħna tu rufnatu li tefa. Dilet nitnedu aħna nikpu nawfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tana dawwalina u kleniti jek tal-ħnina. Urina wara dan it-turuflament li Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u ferixni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missiena li jinti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikkulli tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrina d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bli grazza Mrija l-mulejmijek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. mistriħu fis-slim. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu l-qattal Missier btana, Eterna Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba tal-ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om bil-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoqli mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħor kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitinbin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultan tal-anġli, itlob għalina, sultan tal-patriarki, itlob għalina, sultan tal-profeti, itlob għalina, sultan tal-apostli, itlob għalina, sultan tal-martri, itlob għalina, sultan tal-konfessuri, itlob għalina, sultan tal-verġni, itlob għalina, sultan tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultan amnisna minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultan amtella s-sema, itlob għalina, sultan tal-Rosarju Mqaddis, itlob għalina, sultan tal-familja, itlob għalina, sultan tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għatilina għaddija tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan, l-ispirt il-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. amen, Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħalisna minn kull deni. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Sant Rocco, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Razio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intkom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina, Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu bla qiegħda
dak repetidna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqassa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.